nilabu. Ilab. Pa irridu nilabu miegħek. Aħna tant niddejqu. Ġuventur għandi naħdem imma l-babsitter il-ġdida tagħhom waslet. Babsitter ġdida. Babsitter ġdida? X'ġara? Bongu l-kunsilna tiegħek hawn. Jekk jogħġbok iffirma hawn. Pa, dan verament robot reali? Iva, għalex, din hija r-robo infermiera tiegħek. Ejja niftu l-kaxxa. U rridu niskanjaw dan il-kodiċi biex nattivawha. Hello, jina robo infermiera tijak. Isem, Step Ed 9 snin. Passatemp, ġimnastika. Wow, dan huwa tant sabiħ. Isem, Dasa, Ed 8 snin. Passatemp, Adis. Isem, Alex, Ed 7 snin. Passatemp, Football. Gawdu bil-robo infermiera tagħkom tfal. Jien se nkun fl-uffiċċju. Ciao. Ciao. Robo infermiera, x'ħwejjeġ sbieħ tista' tagħmel? Nista' nbiddel id-dera tiegħi. Orange. Aħdar. Rosa. Robo infermiera, tista' tmexxi s-sufan? Poġġi l-isfel. Ġuventur, dak kien tant intens. Ir-robo infermiera hija tant b'saħħitha. Robo infermiera, tista' tissewwi l-ġugarelli. Il-qattus favorit tiegħi huwa mkisser. Iva, Dasa nagħmillek wieħed ġdid. Projezzjoni ġdida ta' ġugarell 3 tniddija. Il-projezzjoni tal-ġugarell hija lesta. Tista' tieħuha Dasa. Wow, grazzi. Dan huwa qattus robot. Inħobb dan ir-robo qattus. Grazzi, robo infermiera. Robo infermiera jien bil-ġuħ. Jien ukoll. Jien ukoll. Għalex Dasa Step wasal iż-żmien għall-ikel. Skenja raddej. Ikel mhux sigur misjub. Ibda skan tas-saħħa. X'inhu? Skan tas-saħħa? Dasa trid tiekol il-brokkoli. Step trid tiekol il-ħaxix tal-baħar. Għalex trid tiekol l-ispinaċi. Għandi nħoll il-mejda qabel il-pranzu. Mhux sewwa. Tfal, dan l-ikel mhuwiex tajjeb għas-saħħa. Li tiekol wisq minnu jista' jagħmlek tħossok ma tiflaħx u mhuwiex tajjeb għall-ġisem tiegħek. Dejjem ipprova tagħżel l-għażliet aktar b'saħħithom. Step, naħseb li din hija idea ħażina. Dan ma jidirx li appetizza. Il-ħaxix tal-baħar, il-brokkoli u l-ispinaċi huma tajbin għat-tfal għax għandhom ħafna vitamini u minerali li jgħinuk tikber b'saħħtu. Servi lilek innifsek. Attenzjoni, ikel mhux tajjeb għas-saħħa misjub. Azzjoni meħtieġa. Ikel mhux tajjeb għas-saħħa misjub. Ikel mhux tajjeb għas-saħħa misjub. Issa wasal iż-żmien għall-ikla b'saħħitha. Lestina l-ikel tagħna. Nistgħu mmorru nilagħbu issa? Ibda l-iskeda ta' tfal. Dasa għalex jistgħu jmorru jilagħbu. Hej, u jien? Step, is-sistema identifikat li għandek test importanti tal-matematika għada. Hej, x'ġara? Trid tagħmel il-homework tiegħek. Oh, tajjeb. U ftakru tfal qed nara lilkom.
bit misru. Step, immedjatament poġġi l-mobile tiegħek fil-ħabs tal-mobile. Ħin biex tistudja u tagħmel il-homework tiegħek. Wasal iż-żmien għal reader. X'ġara? Ma nistax nimxi. Robonan, għandi bżonn lajnuna. Robonan, il-batterija fil-karozza tiegħi spiċċat. Tista' tgħinni jekk jogħġbok? Attiva l-modalit ta' ċarġjar. Wow, qed jaħdem. Grazzi, Robonan. Ma joġobniex din Robonan. Tħassar li l-karozzi. Ejja nagħtuk xkupilja tajba għal Bubu. Dasa ibda konnessjoni remota mal-ġugarella. Din il-qtejtes robot hija kemm xejn stramba. Ejja nagħmlu dan għalissa. Hej, għalex. Dasa, ma joġobniex din Robonan. Ħassrit lil karozza. Oh le, isma, naħseb li qed tosservani permezz ta' din il-qtes robot. Hej Gus, xem? Dan hawn? Iva, Iza. Naħseb li rridu nħbew, ejja. Ejja nippruvaw nitfuh. Hej Nan, irrid nitkellem miegħek. Opsi, dak ma ħadimx. Step, Dasa, għalex intom fil-timjut għax ippruvajtu titfuni. Oqgħodu hawn u waħsbu dwar l-azzjonijiet tagħkom. Dasa, għalex naf kif nistgħu nieqfu l-robot. Nistgħu niżlu l-batterija tiegħu. Il-batterija tiegħu diġ hija baxxa. Jidher tajjeb, imma kif? Għandi l-pjan eżatt għal dan. Ajma, Serb, tibżax għalex. Huwa għal Robonan. Ajma, Serb, Robonan nej. Modalit ta' eliminazzjoni mibdija. Jien tant nibża, jien ukoll. Jekk jogħġbok, għajn. Batterija kritika baxxa. Is-sistema se tintefa' f'3-2-1. Batterija baxxa. Iva għamilna dan. Paz, ejja l-hawn. Papej, ejja l-hawn. Tajb, ejja barra, ejja nilabu. Pap, din Robonan ma toġobniex xejn. Irridu nilabu miegħek. Oh! L-ebda robot ma jista' jissostitwixxi l-familja. Tista' toħloq biss memorji ma' dawk li tħobb. Għandi bżonn pupa ġdida. Wow, kemm hawn ġugarelli. Din toġobni. Ux? Din il-pupa propju dik li għandi bżonn. Hej, jien irrida wkoll. Jien qbadta l-ewwel. Ma jimportanix tiegħi. Jien neħtieġa iktar. Jien ħatta l-ewwel. Jaqgħu, stenna waqfuha. Il-pupa tiegħi. Se niġġielet. Il-pupa tiegħi jien rajta l-ewwel. Le jien rajta l-ewwel. Le l-pupa tiegħu fqira ħafna. Stenna b'xejn illum il-ġurnata x-xurtjata tiegħi. Il-pupa tiegħi. Jien rajta l-ewwel. X'qed tagħmel? Ejja niskambjaw. Din il-pupa se tkun tiegħi. Le tista' tieħu l-kuruna tal-fidda tiegħi. Fidda, tista' tieħu l-kuruna tad-deb tiegħi. Aktar, trid aktar. Hawn kaxxa mimlija djamanti.
nista' noffri aktar. Tajjeb naċċetta. Le tlift. Etlek li se naqbdek. Kemm jien ferħan li sibtok. Din id-dar il-ġdida tiegħek, prinċipessa tiegħi. Oqgħod bil-qiegħda. Din id-dar il-ġdida tiegħek u magħmula mill-kartun u nittama li toġbok. Ejja nżidu xi dettalji tad-deb oħra. Id-dar vojta, imma nistgħu nużaw il-kreattivit biex nimlewha. Ejja nżidu deb fur. Meraviglius. Mejda u siġu għall-kamra tal-ikel. Dan ħafna aħjar, ux ek? Wasal iż-żmien għal xi ħaġa tajba x'tiekol, prinċipessa tiegħi. Ajt Ops. Ja ħasra il-libsa tad-deb tiegħek. Irridu naħsluha, hemm biżdoċċa. Għandna bżonn banju, ejja nġibu banju lussus. Okay. Wow! Issa ejja nżidu xi fjuri. U ovvjament neħtieġu ftit deb. Wasal il-ħin tal-banju, prinċipessa tiegħi. Wow! Naħseb li rridu nagħmlulek banju lilek ukoll. Żmien biex nirrilassaw. Tajjeb tkun senjur. Naħseb li dan jgħaddi. Qed tiddi bħad-deb, prinċipessa tiegħi. Tlieta, tnejn, wieħed. Lestejt? Ora naqra. Tfewwa ħafna aħjar, nadifa perfettament. Dejjaqna daħħakna ftit. Ejja naraw x'għandna hawn. Wow! Dwejja. Din. Lanqas naf x'inhi din neħħija, ejja naraw ta' wara. Ara kemm hi ħelwa din. L-aħħar waħda. Wow, arpa tad-deb, ejja ndoqqu. Taf xiex għandi idea aħjar. Ello, inti mistiedna għal-festa tal-prinċipessa tiegħi, taf x'inhu dress joke. Kemm nixtieq immur il-festa. Ejja nilbsu għal-festa tagħna. Wasal iż-żmien li nażlu l-isbaħ libsa. Ara toġbok. Toġbok le, tajjeb u din le, mela sew. Din le tajjeb. Xejn ma joġbok ħelwa. Għandi idea. Ejja nagħmlu libsa tal-festa għall-pupa tiegħi. Tidher sabiħa ħafna b'din il-libsa magħmula minn affarijiet riċiklati. Tidher sabiħa ħafna, prinċipessa tiegħi. Mhux din. Din toġobni. L-aħħar mess. Jiena lesta għal-festa tal-prinċipessa.
M'għandi xejn x'nilbes, għandi bżonn xi ħaġa aktar speċjali. Oh, naf, nistgħu nagħmlu xi ħaġa minn dan. Ħares lejn il-bis tiegħi u l-aħħar mess tiegħi. Merħba għal-festa tiegħi bniet. Wow! Can you hear that reason in my heart? Wanna show you, wanna share with you. Feel the vibe. Wow, tidher daqshekk sabiħa, imma jien ma kontx mistiedna. Wasal il-ħin tal-festa. Merħba għal-festa tiegħi issa tista' tidħol. X'festa sabiħa? Was it time? It's time to have some fun. Can you feel it? The body's going up. Grab your friends. We're waiting. Tkun tassew sinjur biss meta jkollok ħbieb tajbin. Just be on Huwa tiegħi. Le huwa tiegħi. Għatijuli. Irridu lura. Għatijuli lura x'għamilt għali? Oh le, dasa huwa liġ ma jafux jaqsmu. Oh, għandi idea, ejja nagħmlu l-tfajliet kif jaqsmu. Opsi, hija tort tiegħek għaliġ. Le hija tiegħek. Stenna ftit. What? Ajma le. Il-ħwejjeġ tagħna mwaħlin flimkien kif ġara? Ma nafx. Hija tort tiegħek. Issa jien waħla miegħek. Ħallini mmur dasa. Ali smajt il-qampjena? Iva, murint l-ewwel. Le għaliex murint. Murint. Le murint. Le murint. Le murint. Murint. Jien immur l-ewwel. Le jien. Ma tarax it-tnejn irridu mmorru. Għaliex ejja mmorru. Iftaħ il-bieb. Oh, konsenja, binata ġdida, wow. Atijuli, nijin l-ewel. Atijuli Iva rbaħt. Oka, tista tieħuha, ma oġbitnix aktar. Għandi binata ġdida. Ara l-binata ġdida tiegħi. Għatijuli. Le, din hija l-binata tiegħi. Ħallini nilab. Le, mhux se nagħtih. Ħallini nilab. Le, mhux issa. Ħallini nilab. Le, mhux issa. Taf xiex jien bil-ġuħ. Le, mhux issa. Hawnhekk immorru. Frott b'saħħtu jew ħelu mhux b'saħħtu. Ħelu mhux b'saħħtu. Le l-frott b'saħħtu. Pizza tal-ħelu. Banana b'saħħitha. Le rridu pizza. Banana. Le rridu pizza. Banana. Ejja nieklu pizza. Le ejja nieklu banana. Ejja nieklu pizza tal-ħelu. Okay, niekol banana. Dasa, għaliex dejjem tagħmel l-għażla? Le dan mhux veru għaliex. Okay, se nilgħab barra. Stenna jrid nibqa' ġewwa. Uh-oh. Dasa il-qoxra tal-banana tiegħek. Jiddispjaċini għandek raġun. M'hemmx problema, dasa, fil-fatt ejja nibqgħu fid-dar, għandi sorpriża għalik. Ilbes dan jekk jogħġbok. Issa nistgħu mmorru. Okay. Lest dasa. Iża.
Ismaha Blalen. Trid tipprova? Iża, biss waħda oħra. Lesta. Iża. Iva, grazzi. Grazzi għali rrit naqsmek xi ħaġa miegħek ukoll. Jidher tajjeb dasa, imma rridu nisseparaw l-ewwel. 3, 2, 1, ejja. Inhom ftit. Ġaj.